L-attività taħt it-tinda quddiem id-dar ċentrali kienet indirizzata mill-artist ta' fama internazzjonali Paul Hamilton u minn Sergio Mallija, persuna li għandu għal-qalbu l-ambjent. Paul Hamilton, producer tal-mużika, saħaq li l-iktar fattur li għamillu ħsara fil-karriera tiegħu kienet ir-reputazzjoni ta' Malta li tabnet fl-aħħar snin u spjega li s-sitwazzjoni tant gravat li organizzaturi ta' avvenimenti kbar kienu jaħbu li hu Malti biex jaċċertaw li ma jkunx hemm impatt fuq l-avveniment li jkunu qed jorganizzaw. Hamilton saħaq li ħafna artisti ħossu murtanti li qed ikunu injorati minn avvenimenti f'Malta biex jintażlu u jitħallsu artisti barranin mill-Gvern Malti minflok ma jintażlu artisti minn Malta stess. Fil-messaġġ tiegħu saħaq bl-aktar mod ċar li hemm bżonn ta' bidla. Min-naħa tiegħu Sergio Mallija semma diversi proposti konkreti li għandu l-Partit Nazzjonalista għall-Ambjent. Mallija tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni fl-awtorità tal-ippjanar u anke spjega l-benefiċċji tal-ESG li fuqhom qed jibbaża l-politika tiegħu il-Partit Nazzjonalista. U saħaq li fis-26 ta' Marzu nistgħu nibdlu it-triq u flimkien mal-Partit Nazzjonalista nagħtu futur aħjar għal pajjiżna.